Mother Teresa kienet issib l-Alla f'kollox anke meta ma tarax. U dinna kienet tfisser fiduċja għamja. Jiġifieri għaliha għal-Alla ma jeżisti ebda falliment. Għal-Alla m'hemm xejn li jfalli. Għax il-falliment huwa d-diżappunt tagħna l-bnedmin li l-affarijiet mhumiex skont dak li nixtiequ. Mentri Alla jista' jaħdem kemm bis-suċċessi u kemm bil-fallimenti. Allura, Mother Teresa kienet fil-paċi dejjem b'dak kollu li kien jiġri. Fuq di tal-fidi niftakara t-rakkuntali kollha Ruma u kien hemm wieħed insomma saċerdot, kollaboratur tagħha u dan kien xewka. Ma xewka. Nafu jiena mhux qed nirrivela xejn fuq ħadd għax mhux Malti żgur jiġifieri. Imma kien kellu ħafna problemi da saċerdot. U fl-istess ħin kien bniedem qalbu tajba, ġeneruż, jixtieq jagħmel il-ġid. U kien qrib ħafna ta' Mother Teresa wkoll. U darba niftakara kont qiegħed hemmhekk, qed ikellimha insomma u rrid iġib xi viża biex imur f'xi art tal-missjoni, eċetera. U beda jinsisti magħha, Alla Mother, Alla ejja miegħi għall-viża għax hekk jaraw lilek jagħtu ili. U jekk immur jiena waħdi ma jtuwilix. Ejja miegħi. U qaltlu, no, Father, you go, mur inti. Le, Mother, ma jekk tiġi inti. No, I don't believe that they will give it to me. Jekk ma jkunx hemm inti. Qabżet dak il-ħin qudiemi ta' ħarset li għamlitlu subajja ma mnieħru. Qaltlu, that's your problem, you don't believe. Għaltlu dil-problema tiegħek li ma temmix. Għax norbtu kollox ma' suċċessi. U kienet tgħixek. U di kienet il-bażi tal-fiduċja tagħha fil-providenza. Għaliha il-providenza veru kienet mentalità ħajtek li wieħed jista' jqisha bħala daqsxejn waħda maġika. Għax kien kienet tirakkuntali illi meta trid biċċa art kienet titfa' l-midalja mirakoluża fil-għalqa. U kienet tgħidli, and it works. Kienet sempliċi ħafna fil-fidi tagħha. Saħna bil-ħafna argumenti u filosofar tagħna speċi narawha superstizzjoni di. Imma li ma kienx superstizzjoni, imma l-fidi tagħha ma kienx fil-medalja. Il-fidi tagħha kienet illi dak li jiġri huwa l-mod kif Alla jrini nħobb. Però ġifiri, għax kella dil-fiduċa u dil-fidi, imma fidi konkreta. U l-fidi konkreta hija illi tagħmel qatt ta' fiduċja illi il-ħajja settik il-mezzi biex isir dak li jista' jsir, mhux dak li trid int li jsir. Dik hija l-fidi u dik hija l-providenza. U allura illi mhijiex biss illi Alla jtini l-ħobs meta għandi l-ġuħ, imma l-providenza hija li jiena mbagħad il-ġuħ meta m'hemmx ħobs. Għax hija mod kif nikber ukoll bil-ġuħ li għandi.
U allura jekk inti tkun liberu b'dak il-mod, tibda tiskopri illi fil-fatt flok ħobs ġiet kaboċċa biex nitħaddetek. Mela allura llum kaboċċi se niklu, mhux ħobs. Dik hija l-libertà tal-qalb u li verament mbagħad il-providenza tista' taħdem b'dak l-ispirtu għax inti m'intix qed tagħmel kundizzjonijiet lil Alla. U Madre Teresa qatt ma għamlet kundizzjoni lil Alla. Għalhekk lapes fideh. Littra ta' mħabba Alla jrid jiktibha, mhux aħna. U Madre Teresa kienet dik illi dina il-fiduċja u t-tama tagħha kienet tagħmilha li kapaċi tkun serena fiċ-ċirkostanzi kollha.